Ma li tasal qudiem din id-dar tinnota atmosfera sabiħa u fl-istess ħin tal-biża'. Żorna d-dar tal-familja Aġuż fl-imtarfa li għandhom għall-qalbhom it-tiżjien għal kull okkażjoni u ma jistax jonqos li għal Halloween jarmaw id-daħla ta' darhom ukoll. Għal dawn l-aħħar 13-il sena ramaw beħġarhom biex jiċċelebraw għal din il-festa li kull ma jmur qed issir aktar popolari f'pajjiżna. Ħafna mit-tiżjien fid-daħla tad-dar għamlitu Dorina Aġuż bidea. Minn brimp iswed kbir jiċċaqlaq ma' kull ziffa rieħ mal-ħitan tad-dar għal dellijiet, kpipel imsaħra, iħirsa, ġrieden, araħmar, irjus ta' skeletri u mumji li ddominaw kull rokna tal-parapett u d-daħla ta' din id-dar. Tistħajlek qed tara xi film tal-biża' fl-aqwa tiegħu. Kienu l-kuġini tal-familja Aġuż li jgħixu l-Amerika fejn il-Halloween huwa ferm aktar iċċelebrat minn pajjiżna li xprunaw u ħajruhom jibdew jarmaw. Fil-bidu bdew jibatulhom xi ornamenti li ma' żmien dejjem komplew ifornuhom fit-tiżjin ta' din id-dar. Din is-sena saħansitra batulhom skeletru ġgantesk biċċa biċċa. Tlabna lil Ernest jgħidilna kif spiċċa għandhom dan l-iskeletru u li 12 pied. Kollox beda minn ideja biex nagħti surprise bearer gift lil mara. Ftit kont nobsol li hu daqshekk ikkumplikat biex iġġib xi ħaġa mill-Amerika. Ilu ġej biċċa minn Mejju dan. L-aħħar biċċa waslet f'Settembru. Għal grazzja tal-Alla wasal kollu u qawwi sħiħ nistgħu ngħidu. Staqsejnieh kif ġiet din in-namra li armaw għal kull festa u ċelebrazzjoni. Aħna minn dejjem jien mit-tfulija kont narmama tal-festa, kont narmama tal-mużew u meta jkollok dar u tkun sabiħa biex tkun prominenti u tarma kull okkażjoni jgħinek biex fil-miliet, fil-Halloween, fil-Karnival, dejjem neħdu pjaċir narmaw, speċjalment bidwal. Nħobbu narmaw ħafna bidwal u bil-kuluri u kulħadd jieħu pjaċir. L-ammont ta' tfal li jiġu huwa xi ħaġa fenomenali. Filwaqt li qalilna li ħafna tfal iżuru darhom għal Hellu fit-trick or treat u rina filmati tal-Halloween tas-sena l-oħra u qalilna x'jiġri fid-dar tagħhom nhar il-31 ta' Ottubru. Ovvjament l-atmosfera tkun bil-lejl, dwal, ikun hawn il-fog machine, jiġu ħafna tfal, sena l-oħra kważi ġew 200 tifel u tifla mal-ġenituri tagħhom għal Hellu, il-mara tilbes il-kostumi, tfajla tat-tifel bil-kostum, kulħadd jgħin, il-ġirien jgħinu wkoll, ikun hawn attività sabiħa ħafna. Nieħdu pjaċir nilqgħu il kulħadd aħna f'din id-dar.